Malta għamlet ferm iżjed minn dak mistenni minna fil-kwistjoni tal-migrazzjoni. Kliem il-Kummissarju Ewropew Dimitris Avramopoulos waqt laqa mal-Prim Ministru Joseph Muscat f'Kastilja. Fil-waqt li faħħar lil Malta l-isforzi kollha tagħha fejn tidħol il-kriżi tal-immigrazzjoni, inkluż is-sem kruċjali ta' pajjiżna waqt il-Valletta Summit, il-Kummissarju Ewropew qal li kien għadu u se jibqa' wara Malta, dan kemm finanzjarjament kif ukoll b'mod prattiku u anke operattiv. F'Kastilja qal li l-kriżi tal-immigrazzjoni ħadet dimensjoni internazzjonali u hemm bżonn li tiġi indirizzata b'mod immedjat. Qal li Malta qatt mi se titħalla weħida f'din il-kriżi umanitarja u saħaq li l-Ewropa trid taħdem iżjed biex tadotta strateġija ċara u mekkaniżmu permanenti dwar din il-kwistjoni. Ġimgħat qabel l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew, Avramopoulos qal li l-prijorità fl-Ewropa għal 10 snin li ġejjin għandha tkun li ġġib lura l-istabilità u l-paċi fil-kontinent Ewropew. Minnaħati għaw il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li Malta ħadet it-tmum ta' din il-kriżi fejn minkejja li kienet konxja li qbil ad hoc mhux l-aktar soluzzjoni popolari mal-Istati membri wettqitu fl-interess nazzjonali u biex issalva l-ħajjiet. Qal li dawn il-ftehimiet kienu l-uniċi li ħadmu f'sitwazzjonijiet li kienu kritiċi għal ħajjiet umani u li Malta lesta tkun parti minn arranġamenti simili ġala darba joffru soluzzjonijiet. U ringrazzja lil Avramopoulos għal kooperazzjoni tiegħu u tal-Kummissjoni fl-aħħar xhur li kienu kruċjali biex jissolvew dawn il-problemi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.